li din hija kollha konġettura, vendikazzjoni. Konvint illi se nitressa l-qorti m'għandix dubju. Għad twissija li min irid jivvendika ruħu għandu jerfa' r-responsabbilta. Joseph Muscat jisħaq illi l-istituzzjonijiet qed jaħdmu kontra il-Laburisti. Diskors l-eks Prim Ministru u eks-mexxej tal-Partit Laburista kif it-tlieta indirizza konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-avukat tiegħu Charlon Guder fil-preżenza tal-eks Segretarju Ġenerali tal-Labor Jason Micallef. Muscat sejjaħ lil ġurnalisti wara li sar magħruf illi l-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella dwar il-Vitals ġiet magħluqa u illa għand l-Avukat Ġenerali sa mill-ħamis 25 ta' April. Mal-Muscat ħareġ mill-qorti, il-ġurnalisti għamlulu sensiela ta' domandi bl-eks mexxej tal-Labor jistidinu għal-konferenza tal-aħbarijiet. Naxi qed tiġru għax qed nerġa' ngħidlek l-istess ħaġa. Si oħra wieġibek li trid, okay? Grazzi. Sija wara, Joseph Muscat infex fattak wieħed wara liħor fil-konfront tal-Maġistrat Gabriella Vella fejn insista li għandu nuqqas ta' fiduċja fiha. Insista wkoll li din hija vendetta politika fil-konfront tal-pajjiż. Mistoqsi mill-ġurnalisti preżenti jekk hux diġà rassenjati li se jresquh il-qorti u insista li m'għamel xejn ħażin imma m'għandux dubju li se jresquh. M'għandix dubju li ħajsir hekk, jiġifieri we're braced for it, imma we're braced for it mhux li noqogħdu braced for impact biex naraw li ma weġġawx. We're braced for it, li we're coming out fighting. Mela hemm xi ħaġa li qed nassumi li ħaniġi akkuża b'xi ħaġa u qiegħed ngħid bring it on, mhux. Jien qiegħed lest fir-ring għal ġlied. Joseph Muscat insista li l-istituzzjonijiet qed jaħdmu kontra il-Laburisti. Iżda mistoqsi dwar dan id-diskors perikolus l-eks mexxej tal-Labor kompla jattakka lill-Maġistrat Gabriella Vella. Ngħid ukoll illi veru hemm istituzzjonijiet li qed jaħdmu kontra l-Laburisti. Mhux ċara, dil-Maġistrat l-ewwel waħda. Hemm ċertu istituzzjonijiet li qegħdin jaħdmu ħafna kontra l-Laburisti. Mistoqsi kellmuħx il-Pulizija Joseph Muscat saħaq li lew meta kien mistoqsi joħossux abbandonat mill-Partit Laburista u jekk kellmux il-Prim Ministru Robert Abela fl-aħħar jiem Muscat saħaq li l-mexxej tal-Labor ma kellmux iżda njora għal kollox il-fatt li fix-xhur li għaddew saħaq illi jħossu abbandonat. Ma tkellimniex fuq din l-issue, ma tkellimniex assolutament minn nhar il-ġimgħa l-oħra l-hawn fuq din l-issue nifhem is-sensitività tagħha meta l-Prim Ministru jkun irid jkellimni fuq issues oħra dejjem għamilna hekk u anke jien meta kelli bżonn inkellmu fuq xi ħaġa mhux fuq din l-issue dik nista' naħlifha fuq iliedi assolutament ma tkellimniex fuq hekk. Joseph Muscat tax jifhem bl-aktar mod ċari li ma ħareġx għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew propju minħabba dak li seta' jseħħ fil-qorti fil-konfront tiegħu, ċoe minħabba l-passi legali li possibilment se jkunu qed jittieħdu fil-konfront tiegħu jew ta' ħaddieħor. U insista li jinsab kalm u li wara 3 snin martirju għalih u l-familja tiegħu il-ġustizzja seta' tieħ raġun. Jien ma nemminx li persuna li jkollu sitwazzjoni bħal din li ħanku qed niffaċċja għandu jikkontesta l-elezzjonijiet. Ninsab kalm ħafna f'dan ir-rigward għaliex konvint b'dak li għamilt, konvint b'dak illi ma għamilx u allura m'għandi l-ebda dwejjaq mill-ebda tip ta' skrutinju. Muscat qal li n-nies se jkunu qed jitilfu l-fiduċja fil-ġustizzja attakk sistematiku wieħed wara l-ieħor fil-konfront tal-membri tal-ġudikatura meta sa 5 snin ilu kliemu kien għal kollox differenti. Hemm bżonn il-kalma, s-sensibilità li nimxu b'mod sensibbli ma' kulħadd. Nifhem li forsi jkun hemm min jista' jkun nervuż. Aħna urejna li f'dan il-pajjiż l-istituzzjonijiet jaħdmu. Hemm ċertu istituzzjonijiet li qegħdin jaħdmu ħafna kontra l-Laburisti. Intant, l-uffiċjal pubbliku Jason Micallef fl-aħħar ħinijiet insista li bħas-sittinijiet se jerġgħu jirreżistu dak li sejjaħ bħala persekuzzjoni politika b'kull mezz possibbli.